Rawad Briga Abdel Salam ta' 36 sena mill-Libja ġie kkundannat 18 sena ħabs wara l-instab ħati ta' attentat taqtil ta' tfajla ta' 25 sena f'San Ġiljan. Il-każ seħħ f'Awwissu tal-2016 fi Sqaq Lourdes meta l-vittma sfata aggredita minn Abdel Salam meta kienet fil-kumpanija ta' ħabiba tagħha ta' 33 sena mill-Polonja. Fil-qorti ngħid li Abdel Salam resaq lejn il-vittma u l-ħabiba tagħha u prova jisirqilhom il-handbags. Il-pulizija arrestatu wara li elevat bosta filmati ta' sigurtà li fihom der jersaq lejn iż-żewġ nisa biex jisraqhom. Huwa ta' daqqiet ta' sikkina fuq il-mara Maltija. Waqt il-kompilazzjoni ta' xhieda l-ħati qal li ma jiftakarx dan l-episodju u allega li kien taħt l-influwenza ta' sostanzi illeċiti. F'Jannar li għadda huwa ammetta l-akkuża miġjuba kontrih, fosthom dik ta' attentat taqtil. Bl-imħallef Giovanni Grixti ddikjara li rrid jisma' lill-vittma qabel jagħti s-sentenza. Fil-qorti il-vittma tkellmet dwar din l-esperjenza trawmatika li għaddiet minnha u l-effetti psikoloġiċi u emozjonali li kellha tħabbat wiċċha magħhom. Qalet li spiċċat bi sfreġġi fonqa bil-marki għadhom jidhru sallhom il-ġurnata. Hija żiedet tgħid li għamlet xi żmien ma tistax titkellem wara l-attentat fuq ħajjitha. Wara li sema x-xhieda l-imħallef Grixti kkundanna lil-Libjan 18 sena ħabs, 3 snin aktar mill-pjena li kienu qablu dwarha l-prosekuzzjoni u d-difiża. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.